Il-Gvern Malti u l-Gvern tal-Ghana firmaw Memorandum of Understanding dwar il-konsultazzjonijiet politiċi. Bid-daqqa ta' pinna tal-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela u dik tal-Ghana Shirley Ayorkol Watchway, dan il-ftehim se jniedi diskussjonijiet politiċi bejn iż-żewġ pajjiżi fuq oqsma ekonomiċi, kulturali, teknoloġiċi u diplomatiċi. Il-Memorandum of Understanding kien iffirmat waqt żjara tal-President ta' Malta Louise Coleiro fil-Ghana, l-ewwel żjara Presidenzjali Maltija f'dan il-pajjiż u fl-Afrika Subsaharjana. Tul l-istess laqgħa żewġ ministri qablu li jibdew it-tħejjiet biex fix-xhur li ġejjin jerġa' jiltaqa' l-Joint Technical Commission li kien imwaqqaf fl-2014 f'pajjiżna. Kummissjoni li tippermetti li ż-żewġ pajjiżi jikkoperaw u jaħdmu flimkien fl-oqsma tal-kultura, it-turiżmu, l-edukazzjoni, il-migrazzjoni, l-adozzjonijiet, l-investiment u l-kontroll tal-frontieri. Tul dawn il-laqgħat formali l-appell tal-President ta' Malta Louise Coleiro Preca kien konsistenti biex jinżamm ir-ritmu ta' taħdidiet bejn Malta u l-Ghana. Fl-laqgħa mal-President tal-Ghana, il-President ta' Malta rimarkat kif minkejja li ż-żewġ pajjiżi jinsabu l-bogħod minn xulxin, ir-rieda politika u d-determinazzjoni taż-żewġ gvernijiet tqarribna viċin xulxin. Coleiro Preca fakret kif Malta nediet numru ta' opportunitajiet ta' boros ta' studju għall-istudenti mill-Ghana u Niġerjani bħala rispons dirett tal-Aġenda 2030 u l-miri ta' żvilupp sostenibbli tal-Ġnus Magħquda u li pajjiżna biħsibu jżid dawn il-boros għal iktar pajjiżi li qed jiżviluppaw.